għadni kif ħabbart erba' proġetti mill-Fond Soċjali Ewropew b'investiment ta' 11 miljun euro. Il-benefiċjarji huma erba' għandek il-Ministeru tal-Edukazzjoni tax-Xogħol, l-MCAST, il-Ministeru tas-Saħħa u l-Malta Film Commission. Lan huwa wieħed ċar u dirett illi ninvestu fil-workforce tal-lum u ta' għada u dan tagħmluh taħriġ vokazzjonali. Nafu bħala gvern illi hemm żgħażagħ illi l-uniku triq li għandhom biex jiksbu l-ħiliet u jidħlu fid-dinja tax-xogħol huwa permezz taħriġ vokazzjonali. U għalhekk allura l-investejna dawn il-fondi Ewropej biex inkomplu insaħħu l-workforce tagħna u nippreparawha għall-industriji mhux biss tal-lum imma wkoll ta' għada. U b'hekk naċċertaw ukoll illi fl-aħħar mill-aħħar kull żagħżugħ u żagħżugħa qegħdin f'xogħol, f'taħriġ jew apprentistat.